138 tabib gradwat ġdid bdew il-vjaġġ professjonali tagħhom fis-servizzi tas-saħħa tal-Gvern permezz tal-Malta Foundation Programme. Programm ta' sentejn li joffri taħriġ kliniku u esperjenza prattika taħt is-supervizjoni ta' professjonisti tas-saħħa. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħi Borġ laqal it-tobba l-ġodda waqt laqal immarkat il-bidu ta' din il-fażi importanti fil-karriera tagħhom u feraħ lil gradwati għal kisba tagħhom u ringrazzjom tal-impenn lejn il-professjoni medika u lejn il-pazjenti. Permezz tal-programm it-tobba se jaħdmu fl-Isptar Marti Dej kif ukoll fl-isptarijiet u faċilitajiet oħra tas-saħħa tal-Gvern, inklużi dawk tal-kura primarja. Minn barra l-esperjenza prattika huma se jsegwu taħriġ strutturat u jkunu soġġetti għal valutazzjonijiet kontinwi biex isaħħu l-ħiliet u l-kompetenzi tagħhom. Dr. Borġ qal li kien ta' pjaċir li jiltaqa' ma' dawn it-tobba gradwati. Żgħażagħ Maltin illi propju fil-ġimgħat li għaddew lestew l-istudji tagħhom issa għandhom dawn is-sentejn interessanti u ovvjament nħares il-qudiem mhux biss illi nerġa' nżurhom imma li nkomplu ninvestu fin-nies, nkomplu ninvestu fit-tobba, fl-infermiera, fil-carers u l-professjonisti kollha, il-ħaddiema kollha li b'xi mod jew ieħor qed joffru servizz eċċellenti fil-qasam tas-saħħa madwar il-pajjiż kollu. Il-Malta Foundation Programme li huwa affiljat mal-Foundation Programme tar-Renju Unit u jsegwi l-istess standards u kurrikulu din is-sena laqa' 138 tabib li minnhom 114 huma gradwati mill-Gżejjer Maltin, 19 mill-Ungerija, 4 mill-Polonja u wieħed mill-Ġermanja.